L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Il-poplu li kien miexi fid-dlam radaw l-kbir. In-nies li jqogħdu fart id-dlam dawl idda fuqhom. Int kattart il-ġens, kabbart l-għena. Huma ferħu quddiemek bħalma jifirħu fi żmien il-ħsad, bħalma jifirħu fi qsim il-priża. Għax il-madmad li kien itaqlu u l-ħatar ta' fuq spallejh u l-bastun tal-argużin int kissirtom bħal fjum Midjan. Għax kull qorq li ħabbat fit-taqtija, kull mantell marrar fid-demm jispiċċa l-ħruq biex jieklu n-nar. Għax tweldinna tifel, ingħatalna iben u s-seta tiegħu fuq spallejh u jsemmuh Kunsillier tal-Aġeb, Alla Setan, Missier għal dejjem, Prinċep ta' Slim. Kbira tkun setetu u slim bla qies fuq it-tron ta' David u s-saltna tiegħu. U jwettaqa u jsaħħaha bil-ħaq u s-sewwa. Min issa u għal dejjem. Il-ħeġġa tal-mulej tal-eżerċti tagħmel dan. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Illum tweldinna Salvatur li hu Kristu l-mulej. Għannu lil-mulej għannja ġdida, għannu lil-mulej fl-art kollha. Għannu lil-mulej birku ismu. Illum tweldinna Salvatur li hu Kristu l-mulej. Ħabbru minn jum għal ieħor is-salvazzjoni tiegħu. X'għandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-leġubijiet tiegħu. Illum tweldinna Salvatur li hu Kristu l-mulej. Ħajjifirħu smewit u titenna l-art, ħajħabbat il-baħar u kull ma fih, ħajjifraħ ir-raba u kull ma fih. U jannu bil-ferħ is-siġar kollha tal-bosk. Illum tweldinna Salvatur li hu Kristu l-mulej. Quddiem il-mulej għax ġej biex jagħmel ħaq mill-art u jagħmel ħaq mid-dinja bil-ġustizzja u mill-popli bis-sewwa tiegħu. Illum tweldinna Salvatur li hu Kristu l-mulej. It-tieni qari. Qari mill-littra ta' San Pawlu Apostlu lil Titu. Ażiż, deret il-grazzja ta' Alla għas-salvazzjoni lill-bnedmin kollha. Trawwimna inwarbu l-ħażen u l-ġibdiet tad-dinja biex ngħixu bir-rażna u l-ġustizzja u t-tieba f'dan iż-żmien u nistennew it-tama ħinja u d-dera tal-glorja tal-kbir Alla u s-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. U li talilu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen u jnaddafna u jagħmel minna poplu magħżul għalih, poplu mħeġġeġ għall-għemiel it-tajjeb. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dik il-ħabta Ċesari Awgustu ħareġ digrit biex isir ċensiment fid-dinja kollha. Dan kien l-ewwel ċensiment li sar meta Quirinu kien gvernatur tas-Sirja. U kulħadd mar biex jinkiteb, kull wieħed fil-belt tiegħu. Giuseppe wkoll mar mill-Galilija, mill-belt ta' Nażaret, u tal-Alludija fil-belt ta' David jisimha Betlehem. Għax hu kien mid-dar u l-familja ta' David biex jinkiteb flimkien ma' Marija, l-arusa tiegħu li kienet ila. Ġara li meta kienu hemm, Marija għalqilha żmien biex teħles u wildet l-ewwel iben tagħha. Fisqietu u medditu f'maxtura għax ma kienx hemm post għalihom fil-lukanda. F'dawk l-inħawi kien hemm xi ragħja fir-raba qassa mal-merħla tagħhom bil-lejl. U derilhom anġlu tal-mulej. Il-glorja tal-mulej iddiet madwarhom
u qabadhom biża' kbir. Iżda l-anġlu qalilhom tibżawx, għax araw qiegħed inħabbrilkom ferħ kbir, ferħ li se jkun għall-poplu kollu. Illum fil-belt ta' David twildilkom Salvatur li hu l-Messija, il-Mulej. U bħala sinjal ikolkom dan: issibu tarbija mfisqija u minduda f'maxtura. F'daqqa waħda naqdu mal-anġli qatt kbir taqtajja tas-sema, ifaħru lill-Alla u jgħidu glorja lill-Alla fl-ogħla tas-smewiet u sliem fl-art lill-bnedmin li jogħġbu lilu. Il-kelma tal-Mulej.